Fil-budget 2020 il-Ministeru għal-Għawdex ingħata żieda tal-fuq minn 11 miljun euro li ser jiġu użati għal proġetti u inizjattivi f'Għawdex u għall-Lawċin. Meta kienet qed tindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri li ġew preżentati fil-budget tas-sena d-dieħla, il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana qalet li żieda tlaħħaq l-20% fuq is-sena l-oħra. Il-Gvern ħares lejn il-Gżira Awċija b'mod holistiku kien għalhekk li semmew miżuri soċjali, oħrajn li inċentivaw il-ħolqien tax-xogħol f'Għawdex, miżuri intiżi biex isaħħu jiddiversifikaw l-attività ekonomika u dik turistika, elenku ta' proġetti kapitali u infrastrutturali kif ukoll miżuri konkreti biex itaffu l-isfida tal-konnettività. Caruana qalet li l-miżuri li ġew introdotti s-sena l-oħra li jolqtu direttament lil ħaddiem Awċin lil pazjenti u qraba tagħhom kif ukoll il-min iħaddem ġew estiżi biex jolqtu firxa usa ta' nies. Allura qed nieħdu il-pilastru tal-konnettività b'serjetà kbira. Allura għandek diversi binarji, għandek il-proġett tal-mina illi huwa proġett ambizzjuż ħafna illi huwa għaddej, però nel-frattemp qed nindirizzaw il-konnettività b'modi differenti. Allura l-investiment fil-raba vapur illi l-esperjenza tiegħu diġà uriet li kienet deċiżjoni għaqlija, però issa ħankunu qegħdin nimxu għal vapur fuq bażi permanenti, il-fast ferry illi dan il-gvern huwa kommess illi jimplementa, però imbagħad ukoll anke il-konnettività diġitali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.